Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena ġew f'pajjiżna aktar minn 3 miljun u 100,000 turist. B'dan ifisser li sal-aħħar ta' Ottubru ta' din is-sena ġew iżjed turisti mis-sena l-oħra li kienet sena rekord. Fl-2023 kienu waslu fostna ftit iżjed minn 3 miljun turist. Ir-riżultati mill-bidu ta' din is-sena sa' Ottubru li għadda joħorġu minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn din l-istatistika jirriżulta iżjed sinifikanti kif in-nefqa ta' turisti fl-ekonomija lokali f'dan il-perjodu laħaq 2.9 biljun euro. Meta mqabbel ma l-istess 10 xhur is-sena l-oħra nefqa mit-turisti diġà żdiedet b'aktar minn nofs biljun euro, indikazzjoni ċara ta' titjib fil-kwalità f'din l-industrija. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li sal-aħħar ta' Ottubru li għadda l-aktar turisti li ġew f'pajjiżna kienu mir-Renju Unit bi kważi 613,000 turist. Wara jiġi s-suq Taljan b'aktar minn 550,000 turist u dak Franċiż b'aktar minn 270,000 turist, segwiti minn dawk mill-Ġermanja u l-Polonja. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll in-numru tal-iljieli li qataw fostna turisti f'dan il-perjodu u ta' kważi 20 miljun lejl bżieda ta' aktar minn 12% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra.